Il-kelma kerigma tfisser aħbar. Hija kelma ġejja bħal ħafna kliem ieħor li nużaw fl-ambjenti tagħna fil-Knisja u fit-teoloġija. Għandna kliem ġej mill-Latin imma għandna ħafna kliem ġej mill-Grek. U l-kelma kerigma tfisser ix-xandir ta' aħbar. Issa dil-kelma li insibuha mbagħad fit-Testament il-ġdid allura fl-Atti tal-Apostli pereżempju u fl-Ittri ta' San Pawl hija kelma li mbagħad tirreferi għax-xandir tal-aħbar it-tajba, għax-xandir tal-Evanġelju. U marbuta ma' dil-kelma kerigma għandna l-kelma mbagħad kerigmatiku. Ġifieri ngħidu imma ħalli niffokaw iktar fuq il-kelma kerigma. Meta aħna nimmaġinaw ftit il San Pawl għaddej minn post għal ieħor flimkien ma' Barnaba, għaddejjin minn raħal għal ieħor minn belt għall oħra jaqbdu x-xini u jivvjaġġaw biex iwasslu l-aħbar it-tajba. Dik hija ħidma kerigmatika. Huma kellhom impenn kerigmatiku qawwi. Mela l-aħbar li huma laqgħu huma stess l-aħbar it-tajba li l-mulej waslilhom direttament jew permezz ta' bnedmin oħrajn huma tant kienu mimlijin biha, tant kienu mimlijin entużjażmu biex din kelma li kienet fihom marru jwaslu għal ħaddieħor. Dik hija l-kerigma. Anke jekk nieħdu l-eżempju tad-dixxipli ta' Emmaus. Ir-rakkont nafuh insibuh fl-Evanġelju skont San Luqa dawn kienu qegħdin jivvjaġġaw minn Ġerusalemm għal Emmaus. Kienu imdejqa, qalbhom maqtuwa u jiltaqa' magħhom, jiġi jimxi magħhom Ġesu l-xox li ma jarfuhx. Nafu kif imbagħad u beda jispjegalhom, ifissrilhom l-Iskrittura. Jaslu fejn kellhom jaslu Emmaus u jiskopru waqt li Ġesu jaqsam il-ħobs, jiskopru li kien il-mulej xoxt. Dak li kien stess huma ħallew kollox minkejja li kien sar tard, kien dalam, kien forsi perikolus tivvjaġġa huma marru lura Ġerusalem biex jiltaqgħu mal-Apostli u jaqsmu magħhom din l-aħbar, din il-kerigma. Dan huwa eżempju ċar ta' xiġifieri inti tilqa' l-aħbar it-tajba li titrasformak ma tħallikx l-istess u inti mbagħad din l-aħbar għax tant hija qawwija, tant hija sabiħa, tant tixtieq twassal għal ħaddieħor, inti allura inti mimli b'din il-kerigma ma tistax iżomm għalik. Għax in-nisrani minnu nnifsu mimli bl-aħbar it-tajba għandu iwassal l-aħbar il ħaddieħor. U allura din hija x-xandir tal-aħbar it-tajba, din hija x-xandira tal-kerigma. Il-missjonarji kull fejn marru mhux iwasslu l-kerigma. Kull meta l-isqof fid-djoċesi tiegħu qed iwassal l-aħbar it-tajba qed jipprietka mhux qed iwassal il-kerigma. L-istess is-saċerdot u diaknu fil-parroċċi tagħna kull fejn inkunu huma u jxandu l-aħbar it-tajba. Imma anki il-lajċi, anki dawk li mhumiex ministri ordnati fil-Knisja ukoll għandhom id-dover li waslu l-aħbar it-tajba. Hemm min jagħmilha b'mod regolari għaliex qiegħed jgħallem lit-tfal, qiegħed jgħallimhom dwar l-Iskrittura, qed iħejjhom għas-sagramenti. Imma kull nisrani għandu s-sejħa li l-aħbar it-tajba li sema ipproklamata lilu waqt il-quddisa jew f'mument ieħor il-kelma li huwa immedita li rifletta fil-font fuqha fi spiritu ta' talb hija aħbar li minna nifisha ma tistax tibqa' magħluqa f'qalbek. Hija aħbar li trid titwassal b'entużjażmu u din hija l-kerigma.